għadek m'għandekx idea minn xi ħatgħaddi u kemm inti b'saħħtek li naħseb dak iż-żmien ma kontx nifhem kemm vera jiena b'saħħti li llum il-ġurnata ngħid kemm għamilt affarijiet. Imma meta tgħaddi minnha u meta actually tasal f'punt fejn tifhem dak kollu li għaddejt minnu u tammira lilek innifsek sabiħa ħafna. Ħarġet tiġġelni nikbiel. U tbikkilili. I feel you ħafna. U dak hija xi ħaġa li forsi jiena wkoll qabel ma tantx kont naf nirrelata magħha. In the sense, again, kont ngħid I need to do more. Illum il-ġrata ngħid ara kemm għamilt. I am enough. Eżatt, ara kemm irnexxi li nagħmel affarijiet waħdi bis-saħħa tiegħi. So, yes, I am enough and I managed.